fit-istwar stijak semmejt mxinu ma l-aktar kontributuri għal-pazzjenti li jimrat bil-kanċer, pero kol semmejt u kol dwar statistika ta' kem nis għet jimirdu bil-marta l-kanċer u kem fl-ħar mill-ħar għet jitil fuħajietom nis. Tkellimna daċċejn dwar dan. Ok, riguard il-fatturi, kif kadda diġa l-gbar fattur li għan f-pajisna għal li nis-għetin jiexu użiet. U fattur pozittif, imma l-fattu li il-fatt il-kanċer u għalizet marġi tal-ansja tal-tkun anzjani, ġifiri jizma tikber fleta il-riskju jikber. Fuq l-inċidenza, eħe, hija numru ta' isu qed ikonna 2000 fis-sena ġodda u 900 mwiet, però l-inżed pozittiv li nara jina li qed ikonna popolazzjoni ikbar ta' nies li jkunu għaddew mid-diagnosis, mit-trattament u qed jgħixu issa beyond cancer.